B'investiment multimiljonarju il-Gvern qed isaħħaħ il-formularju nazzjonali tal-mediċina bl-introduzzjoni ta' trattament innovattiv għall-kanċer tas-sider tat-tip HER2 positive. Deċiżjoni li qed titqies bħala pass sinifikanti li se jtejjeb b'mod konkret il-ħajja u r-riżultati kliniċi għal madwar 85 pazjent fl-ewwel sena biss. Din il-kura bl-isem ta' Fesgo taqqat żewġ mediċini bioloġiċi f'injezzjoni waħda taħt il-ġilda li tingħata fi ftit minuti u se tieħu posti attwal ta' trattament tradizzjonali. It-tħabbira saret mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġew Etienne Bela f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega kif dan il-pass jifforma parti minn strateġija usa tal-Gvern biex isaħħaħ il-kura tas-saħħa pubblika ħalli tkun dejjem iżjed moderna, effiċjenti u ċċentrata fuq il-pazjent. Minn barra hekk se tippermetti wkoll li tingħata fir-residenza tal-pazjent u bekk jiġi evitat l-iskariġ lejn l-isptar tal-onkoloġija Ser Anthony Mamo u l-pis fuq is-servizzi offruti minnu. Dik l-innovazzjoni hawnhekk li flok proċess li tul is-sigħat biex tikkomponi l-mediċina imbagħad tagħtiha lill-pazjent bħala infużjoni fil-vina, proċess li jdu mis-sigħat. Issa, b'din l-injection li tittieħed taħt il-ġilda, il-pazjent ovvjament ħajkun ħafna aktar komdu u din l-inizjattiva tiftaħ it-triq biex mediċina ta' dan it-tip tibda tittieħed fid-dar stess bis-servizzi ambulatorji tal-outreach. Il-Ministru spjega li wara proċess rigoruż ta' evalwazzjoni u preparazzjoni, it-trattament jinsab fl-aħħar fażi qabel isir disponibbli fil-ġimgħat li ġejjin. U tenna li l-inizjattiva xhieda ċara tal-impenn kontinwu tal-Gvern li jinvesti f'servizzi tas-saħħa li joffru kwalità, aċċessibilità u ġustizzja għal kulħadd. Waqt li ħadet sehem fil-podcast Isma' din il-ġimgħa wkoll, id-Direttur tad-Dipartiment tal-Onkoloġija Dr. Danica Marmara enfasizzat kif il-kura tal-kanċer f'pajjiżna rat progress sinifikanti fl-aħħar snin, bl-aqwa riżultati kliniċi sal-lum il-ġurnata minkejja li l-każi ġodda jibqgħu jiżdiedu regolarment.